Jiena meta kont żgħir, niftakarni jiena u ħija nilbsu flokk aħdar u abjad tal-Flurjana u ninżlu x-xara biex forsi jara Nazarena Lamangol li kien figura imponenti ħafna fil-istorja tal-futbol Furjaniża biex jażal 4 players biex jilagħbu mal-minors jew youths dak ismiex kienu jissejħu. Ovvjament kien kif semmejtlek anke meta tkellimna, kien hemm 4 li jintaslu minn għexieren, mhux mijiet. Ġifieri x-xara mimlija u ma kienx jiġi żarenu jgħidlek inti tajjeb ħafna u kien jgħidlek m'intix tajjeb għal sibi. Kollok 8 snin, wara dar tikbi, you get over it. Taf kif? U mbagħad timlaħ f'xi ħaġa oħra. Imma llum anke jekk tiġi laħħa f'xi ħaġa li ħantuk medalja għax ipparteċipajt. You know what I mean? U ejja. Dik mhux il-mera vera tas-soċjetà. Allura qed nibdu ħafna illużjonijiet. Forsi tajjeb xi ħaġa oħra u tinkoraġġih dak li jkun xi ħaġa oħra. M'intix tajjeb fl-atletika, jien ma kontx tajjeb fl-atletika, ma kont tajjeb fakk fl-iskola. Jiġifieri I mean, u hemmhekk bdejt is-self-worth tiegħi. Ma kellix bil-fors inkun neċċella f'kollox għax dik mhix xi ħaġa reali. Mhix xi ħaġa reali. Naqbel, u anke insibha ftit krudili, ġifieri meta inti taf li xi ħadd mhuwiex kapaċi mhux maqtuħ għal dik il-ħaġa. U flok tajlu l-verità x'inhi biex hu mbagħad jkun jista' jkompli bħajtu u forsi jimrax imkien ieħor, kważi tkompli tikkastigah b'dawn l-iskużi puerili biex hu ma jħossux ħażin falliment. Whereas il-falliment għalija l-ikbar għallim, biggest learning experience, għax inti tagħmel żball ta' dak li żball tħoss il-konsegwenza ġo fik li isma' dil-ħaġa jekk ħassirek inti ħatħossok dak il-mod, and you internalize, jrid issir parti minn ġismek dak it-talim, u naħseb li t-tfal meta nrabuhom hekk kien it-tfal ma nrabbihom xek, ġifieri t-tifla għandha 5 ġieli tiġi tkanta li xi ħaġa ngħidilha good try qalbi ma naqastonata, jekk trid nistgħu speċa nippruvaw intejbulek il-qagħda tal-eħnek, but I'm very objective, obviously after I hug her and I kiss her and everything else. Però I want my children biex jikbru mux jisom edin il-repjat fil-bubble rap, imma jekk għat ħajkollhom jaffrontaw affarijiet diffiċli fil-ħajja li żgur ħajkollhom jaffrontaw, irrid nibda bil-mod id-dozat u intelligenti forsi li nħejjhom għal dawk it-taqtijiet għax inkella I'm just setting them up biex ikorru daw. Eżatt, diki ħaġa ġusta ħafna, xi ħaġa unfair immens.